Senjuri, nsemmilkom ġdid nilqakom għal programm ieħor Ribna. Illum se nkunu qegħdin nitkellmu mill-ġdid dwar l-inkjesti maġisterjali. Dedikajna ħafna programmi dwar l-inkjesti maġisterjali. Semmejna wkoll uħud mit-talbiet li ressaq Jason Azzopardi iżda ġew miċħuda mill-qrati tagħna minħabba raġuni jew oħra. U tkellimna wkoll dwar dak li hemm propost min-naħa tal-Gvern biex ikun jista' issaħħaħ ħlit tal-ġustizzja u jaqta' l-abbużi li kienu qegħdin jinqalgħu minn jum għal jum. Illum f'dan il-programm issa nistgħu nitkellmu b'mod differenti għaliex it-tibdiliet l-emendi li kien hemm bżonn għaddew mill-Parlament mill-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż u minnaħa tiegħu Nowlin se jtikom spjegazzjoni fatwali imma mhux miżinformazzjoni dwar kif wieħed forsi kellu xi ideat żbaljati dwar l-emendi jew inkella t-tibdiliet fil-liġijiet li kien hemm marbuta mal-istess inkjesti maġisterjali. Se tkunu qegħdin tisimgħu fi ftit minuti konċiżi u diretti bħal dejjem dwar it-tibdiliet li twettqu permezz tal-emendi li għaddew fil-liġijiet marbuta mal-inkjesti maġisterjali. Fatt, ħanħalli f'dejkom biex taslu intom għal ġudizzju tagħkom ta' jekk kienx hemm bżonn li jsiru dawn l-istess tibdiliet. Nsegwu flimkien. Kemm smajna dwar inkjesti maġisterjali? Issa għaddiet ir-riforma dwarhom wara vot fil-Parlament. Vot li seħħ wara li l-Kumitat Permanenti għal konsiderazzjoni ta' abbozzi ta' liġi approva l-abbozz ta' liġi li se jkun qed jirriforma l-proċeduri tal-inkjesti maġisterjali. Waqt li fl-istess kumitat l-Oppożizzjoni permezz ta' deputat Kerola Akulina għamlet minn kollox biex ittawwal il-proċess leġislattiv. Dan diskorsi partiġani u estremi fil-preżenza wkoll tal-Aqda Repubblika illi wkoll intervjeniet f'dan il-kumitat. Min-naħa l-oħra, il-Gvern irressa u spjega kull klawżola tal-abbozz permezz tal-Ministru għall-Ġustizzja. Fil-fatt, il-Ministru Jonathan Attard ġab fix-xejn id-diżinformazzjoni u l-asserzjonijiet bla bażi ta' Kerola Akulina li kien akkumpanjat minn Beppe Fenekadami u Mark Anthony Samut. Fil-kumitat ġie spjegat fatt importanti u ċoħe li id-dritt ta' ċittadin li jitlob lil qorti l-ftuħ ta' inkjesta li kien se jitneħħa li kieku l-Gvern mexa ma' rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezia u mal-Kummissjoni Bonello. Dan għaliex, kemm dawn it-tnejn irrakkomandaw li l-inkjesti kollha jkollhom jitneħħew minn dejn il-Maġistrat u jiġu trasferiti lill-Avukat Ġenerali. Issa allura x'għamel dan il-Gvern? Ħalla l-inkjesti fidejn il-Maġistrati bil-loħolo ir-rwol ta' maġistrat speċjalizzat. Bid-dritt ta' ċittadin li jitlob il-ftuħ ta' inkjesta quddiem il-qorti kriminali preseduta minn imħallef wara li jkun tressaq rapport quddiem il-Pulizija u ingħatalhom iż-żmien biex dawn jinvestigaw. Dan ifisser li dan l-abbozz se jagħti drittijiet ġodda lill-vittmi u l-qraba tagħhom fil-proċess tal-inkjesti. Drittijiet proċedurali ġodda lil persuni suspettati. Daħħal kontabilità finanzjarja u kredenzjali tal-esperti tal-qorti u qed jipprovdi termini ċari u jevita li jkun hemm min b'mod irresponsabbli jabbuża mis-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna biex ikisser lin-nies inġustament. U nafu li tiġri għax ġirat. Kon naħseb l-ispjegazzjoni ta' Nowlin titkellem waħedha u anke intom li tkunu qegħdin isseguna u forsi dan is-suġġett kien jgħid fuq fhom kulħadd riċentament, issa tistgħu taslu għal ġudizzju tagħkom. U dik il-miżinformazzjoni li forsi kien hemm marbuta ma' dawn l-istess inkjesti maġisterjali tkunu tistgħu twarbuha fil-ġemp u taraw x'verament seħħ permezz ta' dawn l-istess tibdiliet illi fl-aħħar mill-aħħar l-iskop tagħhom kien illi jaqta' l-abbużi iżda fl-istess ħin mhux jaqta' l-abbużi biss illi jsaħħaħ il-proċess ġudizzjarju ġewwa pajjiżna u l-ebda dritt jew ieħor ser ikun qiegħed jintelef miċ-ċittadin tagħna għaliex kif stajtu taraw iċ-ċittadin xorta għad għandu l-istess dritt illi jitlob dawk l-istess inkjesti maġisterjali. Intant, Senjuri, grazzi ħafna tal-li kontu magħna l-programm ieħor Ribna, aħna bħal dejjem konċiżi u diretti fi ftit minuti qabel nagħtu bidu għall-aħbarijiet nippruvaw nżommukom aġġornati dwar dak kollu li jkun qiegħed jiġri madwarna dejjem b'doża politika. Għalissa, grazzi u nsellbilkom.